il-Gvern se jibda jwettaq waħda mill-prijoritajiet ewlenin fil-programm elettorali tal-Partit Laburista, kif kull min jaħdem u jaqla 60,000 euro fis-sena se jirċievi bil-posta ċekk f'rivużjoni tat-taxxa ta' bejn 40 euro u 68 euro. Id-detalji tal-iskema nataw f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna fejn spjega li din il-miżura se tħalli fil-bwiet tal-Maltin 11,400,000 euro u biha min jaqla l-inqas jieħu l-ikbar rivużjoni tat-taxxa. Qal li kull min ħadem is-sena li għaddiet kemm fuq bażi full-time kif ukoll fuq bażi part-time u ħaddiema li ma jħallsux taxxa għax jaqilgħu inqas minn 12,000 euro se jirċievu ċekk skont id-dħul tagħhom. Il-Professur Scicluna spjega kif se taħdem is-sistema ta' revużjoni tat-taxxa f'kull kategorija, kemm f'każi ta' komputazzjoni tat-taxxa komuni għal mara u raġel u kemm jekk hemm komputazzjoni separata. Ħaddiema single li jaqilgħu sa 15,000 euro se jirċievu ċekk ta' 60 euro, waqt li dawk li jaqilgħu bejn 15,000 u 30,000 se jirċievu ċekk ta' 50 euro. Ħaddiema single li jaqilgħu bejn 30,000 u 60,000 se jirċievu ċekk ta' 40 euro. Ħaddiema miż-żewġa bid-dħul ta' 20,000 euro se jirċievu ċekk ta' 68 euro. Jekk jaqilgħu bejn 20,000 euro u 40,000 euro se jirċievu ċekk ta' 56 euro. Ħaddiema miż-żewġa bid-dħul ta' bejn 40,000 euro u 60,000 euro se jirċievu ċekk ta' 44 euro. Ġenituri li jaqilgħu sa 15,000 euro se jirċievu ċekk ta' 64 euro. Ġenituri li jaqilgħu bejn 15,000 euro u 30,000 euro se jirċievu ċekk ta' 52 euro. Fil-waqt li ġenituri jekk idaħħlu bejn 30,000 euro u 60,000 euro se jirċievu ċekk ta' 40 euro. Ħaddiema li jaħdmu fuq bażi part-time se jieħdu ċekk ta' 68 euro. Il-Ministru Edward Scicluna qal li l-Gvern żamma l-weda tiegħu u qed ikompli jifrex il-ġid ekonomiku fost il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Għaliex fil-waqt li il-Gvern jixtieq li jaqta' t-taxxa, ma rridx jaqtaħħa b'mod bħalma kien isir fil-passat, illi l-iktar wieħed li jaqla jagħtih l-ikbar rigal u l-inqas wieħed li jaqla jispiċċa ma jieħu xejn. Dik li bnija għal-kontrarju, illi dawk li jaqalaw iktar minn 60,000 huma mhux se jibbenefikaw. Però l-oħrajn jibbenefikaw u iktar ma jaqalaw dħul baxx, iktar l-ammont fiċ-ċekk li se jirċievu l-ġimgħa li ġejja jew ta' warajha ikun. Jekk ikun hemm persuni li jaħsbu li huma intitolati għaċ-ċekk u ma jirċevuhx, jistgħu iċemplu għal iktar informazzjoni fuq it-telefon 153.